Intom iż-żgħażagħ tagħmlulna kuraġġ għall-preżent u għall-futur isbaħ. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa mal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ u ma'at ta' żgħażagħ li pparteċipaw fil-Parlament taż-Żgħażagħ fejn kienu diskussi diversi temi mill-lenti żagħżugħa. Fil-waqt li fakkar kif id-demokrazija jaċċevetta l-mod kif pajjiżna jista' jimxi l-qudiem, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li esperjenza bħal din tkabbar lil parteċipanti żgħażagħ fil-karattru tagħhom u saħaq li l-pajjiż għandu bżonn li żgħażagħ illum għax dawn jistgħu jagħmlu differenza fil-pożittiv. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista enfasizza fuq il-ħtieġa ta' aktar parteċipazzjoni fil-politika minn aktar żgħażagħ bħalma hemm il-ħtieġa wkoll ta' aktar nisa, hekk kif innota li għal din il-laqgħa fid-Dar Ċentrali kien hemm aktar nisa mill-irġiel. Dwar is-seduta ta' din is-sena tal-Parlament taż-Żgħażagħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ħagost jistma' dwar il-mod kif il-partiti li pparteċipaw irrispettaw il-veduti differenti ta' bejniethom. Bħax-Shadow Minister għaż-Żgħażagħ u l-Ispazji Pubbliċi Bernice Bonello li wkoll ipparteċipat fil-laqgħa, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jibqa' preżenti u f'kuntatt ma' min jipparteċipa fil-Parlament taż-Żgħażagħ. Għax mingħajr iż-żgħażagħ li għandhom ħafna idejat tajbin, il-politiċi ma jistgħux jifhmu għal kollox l-isfidi tal-lum il-ġurnata. Iż-żgħażagħ preżenti spjegaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista kif il-Parlament taż-żgħażagħ hu importanti ħafna għax joħroġ il-potenzjal taż-żgħażagħ anke fil-ħolqien tal-politika, filwaqt li qalu li esperjenza bħal din tallimhom iħarsu l-qudiem b'impenn lejn il-pajjiż. Minbarra Shadow Minister Bernice Bonello pparteċipaw fil-laqgħa anke s-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Stefan Caruana u diversi membri tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista.